Kien jum ikkaratterizzat minn aħbarijiet differenti mis-Santa Sede u anke minn Malta. Possibilment Papa Franġisku se jżur pajjiżna fix-xhur li ġejjna. L-erba' filgħodu r-Raj rapporta li l-Papa mistenn jżur lil Malta f'Diċembru li ġej. Aktar tard ġiet ippubblikata intervista lil Papa tal il-ġurnalist Spanjol Carlos Herrera fuq Radio Spanjol. Il-Papa kien mistoqsi jekk jixtieq xi mur f'Sevilla f'Ispanja l-ġimgħa mqazza. F'din il-belt isiru pożizzjonijiet famużi marbuta mal-ġimgħa l-kbira. Il-Papa wera interess għal dan iżda saħaq hu stess li għalissa se jżur pajjiżi żgħar fosthom lil Malta. Papa Franġisku konferma l-interess li jżur lil Malta fix-xhur li ġejjin u semma wkoll l-Albanija, l-Slovakkja, Ċipru u l-Greċja. Intant f'kumment il-ġurnalist il-President ta' Malta, Dr. George Vella, konferma li hemm kuntatti bejn l-awtoritajiet Maltin, dawk ekklesjastiċi u s-Santa Sede dwar iż-żjara tal-Papa f'Malta. Ma saħsitx ħadd li ovvjament hemm kuntatti. Bħal meta fuq iż-żjara tal-Papa kellha ssir Mejju tas-sena l-oħra tħassret imħabba l-COVID. Li nafu żgur li l-Papa għadu interessat ħafna li jagħmel il-vista, ġifieri dejjem qalu ma ħassarnix imma posponinija. Dr. Vella qal li Papa Franġisku aktarx sejjer Ċipru spjega kif huwa jispera li l-Papa jiġi Malta wkoll għax tkun okkażjoni sabiħa. Minkejja dan qal li sa issa ma hemm l-ebda konferma ta' dati dwar iż-żjara tal-Papa. Il-Papa kellu jiġi f'pajjiżna lejn l-aħħar ta' Mejju tas-sena l-oħra iżda mbagħad iż-żjara ġiet posposta minħabba l-imxija. Papa Franġisku jista' jagħmel ir-raba' żjara uffiċjali ta' Papa f'Malta wara ż-żewġ żjarat tal-Papa Ġwanni Pawlu t-tieni u żjara tal-Papa Benedittu 16.